Insellmilkom, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi ddikjara li mhux se jkun hemm reshuffle fil-kabinett. Iċ-ċaħda min-naħa tal-Prim Ministru waslet biss 19-il siegħa wara li One News xandar l-aħbar u wara li dalgħodu l-Parlament approva l-estimi finanzjarji fosthom tal-Ministeru tal-Ġustizzja. Sors informati tajjeb fil-Partit Nazzjonalista qalu li issa qed ikun ikkunsidrat serjament li l-qasam tal-Ġustizzja jittieħed minn taħt ir-responsabilità ta' Carme Fsug-Bonnici u jingħata lil Viċi Prim Ministru Tonio Borg. Nhar it-tnejn li ġej fl-4 ta' wara nofsinhar fil-Bażilika ta' San George ir-Rabat Għawdex mistenni jsir il-funeral tal-kuntistabbli Kurt Gawci ta' 21 sena mir-Rabat Għawdex li miet wara li baqa' nieżel bil-karozza b'kollox fil-baħar fiċ-Ċirkewwa meta kien se jaqbad il-vapur. ċifri pubblikati mill-Unjoni Ewropea fl-aħħar jiem juru kif Malta 60% tal-kontijiet tad-dawl tad-djar qed jikkunsmaw l-elettriku f'Għaxex fejn it-tariffi huma ogħla mill-medja tal-Unjoni Ewropea. Dan fl-istess ħin li pajjiżna għandu l-ogħla tariffi tal-elettriku għall-użu industrijali. Illum huwa l-Jum Internazzjonali ddedikat għal persuni b'diżabilità. Permezz tal-kellima Laburista Justin Caruana l-Partit Laburista jgħid li għalkemm il-Gvern qed isostni li wasal biex jirratifika l-Konvenzjoni Internazzjonali tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità, l-abbozz ta' liġi li hemm fil-Parlament mhux biżżejjed biex jiggarantixxi dan. Il-Partit Laburista jinnota l-U-turn li għamlu l-Gvern u l-Malta li jirrevedu jirtiraw deċiżjoni li ttieħdet minnhom stess biex jispiċċa l-obbligu tal-ilsim Malti bħala rekwiżit għar-reklutaġġ tal-cabin crew. Gavin Gulija jgħid li d-deċiżjoni oriġinali ttieħdet meta l-Malta qed tnaqqas il-ħaddiema Maltin filwaqt li qed timpjega aktar barranin. Il-5 rebħa konsekuttiva l-laqda studenteska Pals fl-elezzjonijiet tal-Kunsill tal-Istudenti tal-Junior College. Pals rebħu 7 karigi kollha li kkontestaw għalihom b'maġġoranza ta' 52% tal-voti. Tliet trainees tal-kirurġija nataw rikonoxximent tar-riċerka li jagħmlu fil-qasam tal-kanċer tas-sider u tal-prostata. John Aġus huwa rebbieħ tal-Premju Professur Laferla u mexxa grupp ta' trainees fi studju b'rabta mal-kanċer fis-sider. Fil-Parlament Awstraljan mistennija titressaq leġiżlazzjoni dwar id-dritt li koppji gej ikunu jistgħu jiżżewġu, dan wara li l-Partit Laburista fil-pajjiż saħaq li huwa favur. One News jerġa' jkun magħkom fis-7:30 tal-lejla.